Iż-żagħżugħ Robert Omo li fl-2020 tressaq il-qorti ta' Għawdex akkużat b'moħqrija tal-annimali reġa' xellef tifru mal-ġustizzja din id-darba dik Taljana. In-Niġerjan qed jiġi akkużat li qatel b'daqqiet ta' martell negozjant Ċiniż ta' 54 sena u li attakka ħala Bulgaru ta' 49 sena fil-periklu tal-mewt. Dan il-każ li qed jiddomina l-midja Taljana seħħ fi-30 ta' Lulju li għadda f'Montefort, Irpino f'Avellino. Ix-xena tad-delitt ġiet deskritta bħala waħda ta' straġi għax jidher li bil-martell huwa prova jattakka aktar nies. In-Niġerjan ġie mwaqqaf mis-soldati. Fl-2020 One News kien żvera kif Robert Omo kien ipprova jkollu x'jaqsam ma' debba ta' Raħħal Awċi falqa fix-Xewkija. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud kienu l-kameras tas-sigurtà fir-razzett li servew bħala prova kruċjali f'dan il-każ. Il-filmati urew l-atti indiċenti li wettaq l-akkużat fosthom kif l-akkużat daħal fil-proprjetà tal-familja Xwiereb fejn kien allegat li jipprova jkollu x'jaqsam mad-debba magħrufa bl-isem ta' Katja. Fl-istess filmat Omo der isawwat li d-debba b'oġġett qiebes jagħtiha bis-sieq u saħansitra tifgħalha tajjer. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Bernard Charles Spiteri argumenta li dan jitqies moħqrija tal-annimali. Iż-żagħżugħ kien intbagħat sena ħabsu ngħata multa ta' 3,000 euro u ġie ordnat li jitkeċċa minn Malta wara li skonta s-sentenza tiegħu.